kultant. Unittama. Rob, sekondu. Le, xappa, apposta. Għax klim fali. Jista' jkun. Appunto, l-inkjesti maġisterjali dejr il-maġistrat. Għajdli fuq l-evidenza l-ewwel. Għanajdlek, il-maġistrat inkwerenti naqbel miegħek, jiena deka għamilt deċiżjoni konxja, jiena meta nitkellem tgħaddu. So be it. Se jkun il-Venice Commission bit ixxom affarijiet bħal Konrad Mezzi u il-problema ta' dal-pajjiż x'nu. Kiġ Cambridge tajt isma' da qiegħed viċin ħafna nies korrotti mhux aħjar ngħidulu ma jmissomx u l-ġudikant. Kull darba li naraw fatt politiku, indawru għal fatt partiġan. Imma il-faktotum kien il-Prim Ministru. Kif kienet is-sistema? L-Economic Crimes Unit issa żidniha b'400%, issa kemm ilu għandna 4 xhur, 5 xhur. Accountant forensiku on the job m'hemmx. L-CJ ma jtlux hekk. Mhux l-CJ skużani. Il-Venice Commission. Il-Venice Commission u jafada pita għada il-ġudikant. Jisseku? Għadu mhux in the public domain. Kien qabad il-Matthew Randon biex jagħmel il-flower arrangement tat-tieġ. Sawa. Issa ma tiġ tkun dirett ħankun dirett jien. U daj jasal u minn flok itini. Taħseb li hemm problema vera, isma' tinkwitax xaw daw in-nies. Shotgun żgħir. Dawn ħajmorru u ħajċċekkjaw jekk inti għandek x'raġun fuq ma daw in-nies. Jien għamilt żball għax għażilt lil Matthew Randon jagħmel li il-buket tat-tieġ. Qegħdin f'konfoffa mal-oħrajn. Mela daw qatt mhux se jsibu xejn, ma nistgħu nibqgħu ngħidu għal 5 snin, 6 snin. Li tinkwitax għax hemm dawn nies li xogħolhom li huma nkarigati bli jsibu jekk hemmx fil-fatt dak li inti qed tgħid u ħajċċekkjaw imma fil-verità ma kienx hemm. U x'ġara.